L-Għaqda Studenteska SDM qed jikkontesta l-mod kif tmexxiet l-elezzjoni tal-Kunsill fih dan il-Junior College. L-Għaqda qed tgħid li saret taf b'diversi każi fejn student li prova jivvota permezz tal-faċilità online sab li ma setax jagħmel dan għax il-vot tiegħu kien diġà ntuża. Jidher li xi persuni li huma wkoll uffiċjali tal-Għaqda Pals matul il-ġurnata tal-ħamis allegatament ikkuntattjaw qatt ta' studenti fejn talbuhom jibatu screenshot tal-email li fuqha kien hemm il-link uniku għal kull student sabiex ikun jista' jivvota. Dan taħt il-premessa li rridu jiċċekkjaw jekk għandhomx kollox sew biex ikunu jistgħu jivvotaw fl-elezzjoni tal-ġimgħa. Meta wħud minn dawn l-istudenti ppruvaw jivvotaw, telalhom messaġġ li huma kienu diġà vvotaw. Skont l-SDM minn verifiċi li saru nstab li numru minn dawn il-voti intefgħu kmieni filgħodu mal-ftuħ tal-votazzjoni. Aħna qegħdin hawn biex inwasslu l-messaġġ tagħna u nagħmluha ċara li din l-elezzjoni qiegħda titmexxa b'dan il-mod u li din l-elezzjoni għandha ssir ferm aħjar. L-SDM qed titlob li jew isiru l-verifiċi kollha elettroniċi sabiex ikunu magħrufa minn tefa' dawn il-voti jew inkella se titlob li din l-elezzjoni tiġi ddikjarata nulla u terġa' ssir mill-ġdid hekk kif dan il-proċess qed iċaħħad lill-istudenti minn dritt demokratiku.